Quddiem il-fatt li biex negozju igawdi mit-tnaqqis fit-taxxa li jrid Bernard Grek se jdaħħlek fi żjed spejjeż milli fil-fatt se tifranka waqt il-programm Extra ma' Xavier Balzan fuq ix-xandir nazzjonali ġew innutati l-ispejjeż ta' aktar minn 150,000 euro fis-sena għal kull negozju biex ikun konformi mat terms and conditions ta' Bernard Grek. Iżda għal Bernard Grek dawn it-terms and conditions bl-isem ta' ESG mhumiex peace, anke jekk rapport tal-Kummissjoni Ewropea juri dan bil-fatti. Imma le mhux peace li ESG. Xavier Balzan staqsa lil Grek ukoll dwar il-proposta li tirrigwardja l-kirjiet ta' qabel l-1995 fil-Partit Nazzjonalista b'mod ċar jgħid li ser itemm l-għajnuna tiegħu wara l-perjodu ta' 3 snin u jħalli madwar 10,000 familja f'sitwazzjoni prekarja. Il-preżentatur innota id-gerfix fil-manifest tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek iwaħħal fil-ġurnalisti u n-nies li mhux jifhmuh. Jista' jkun li l-proposti tagħkom mhux biss dan ir-rigward, ma f'rigward affarijiet oħra mhumiex spjegati sew fil-programm elettorali tagħkom, jew jiġifieri jew ikun hemm miżinterpretazzjoni tagħhom. Jista' forsi wieħed jispjega aħjar jew jiktib aħjar, però żgur li hemm miżinterpretazzjoni. Intant meta mistoqsi jekk l-iżviluppaturi jagħtux donazzjonijiet lil Partit Nazzjonalista, Bernard Grek qal li ma jżommx rendikont. Jiġifieri inti jekk żviluppaturi li jagħtu flus il-Partit Nazzjonalista ma tafx min huma, jiġifieri m'għandekx idea min huma. Min ma noqgħodx inżomm rendikont jien. Fl-aħħar nett, il-ġurnalist esperjenza rrimarka dwar minnu potenzjalment il-Ministru għall-Finanzi fil-gvern ta' Bernard Grek, anke f'kuntest li Mario De Marco kważi ma der imkien. Hawn Bernard Grek għal l-inqas De Marco ħireġ għall-elezzjoni wara li fl-ewwel jum tal-kampanja elettorali irtirawlu f'daqqa 4 deputati nazzjonalisti. In-nies iridu ikollhom xi forma ta' garanzija meta jivvotaw għal partit jew għal persuna. Naħseb persuna importanti li kieku tkun fil-gvern ikun il-Ministru tal-Finanzi. Ministru tal-Finanzi huwa persuna li jkun mhux lit biss il-leminija tal-Prim Ministru, iżda kif ukoll il-persuna li se jfassal il-politika finanzjarja. Bl-assenza ta' nies bħal Claudio Grek li ma ħarġux elezzjoni, bl-assenza ta' nies anke bħal Mario De Marco li ma kważi imkien. Għall-argument kun Prim Ministru għal 26 ta' Marzu, min se jkun il-Ministru tal-Finanzi tiegħek? Mela ewwel ħaġa Mario De Marco qiegħed fuq il-polza xorta waħda.